Il-qorti ordnat lill l-autoritajiet konċernati biex joħorġu permess temporanju li jiskadi fit tmiem sena li l-kumpanija mart, dan sabiex topera l spizzerija tagħha minn Triq Republika. Il-każ ġi deċiż mill-qorti wara l-kumpanija talbet li tingħata din konċessjoni sakemm jitlesta x-xogħol l għall l ġdida fit triq l-ordinanza. Is-sit il-ġdid b b'kumpensa l spizzerija li l-kumpanija kella taħt il-loġoġġ u kellha twarrab minħabba l-proġett tad-daħla tal-Belt. Sakemm ċis il kas il-kumpanija kienet għada mażgumbraċ minn taħt il-loġoċ bħal ma għamlu s-siddin l-oħra ġematejn ilu. L-imħallef Joseph għal l-azzjoni li jistaw jihdu terzi personi miex relevanti ma' deċizjoni maħuda mis supretendenta s saħħa zittjajt li sit il-kumpanija, reġin il-tfava, ma' kienx se jitħalla jiprof di servizz l komunità minn ħabba ċirkustanza ta' darba. Reġin il-tfava sit il-kemmart kien għetifittex l-gvern u l-autorità tal-medicini tal-li naqsu mill-johorġu li licenzja temporanja biex jisposta l-spizzerija għal-ħanut li għandu fi triq Repubblika, sakjem sa sen uħra jilħa il-esti il-bin il-ġdijt il-nata mill gvern Minnaħatija u d-Direttur ġenerali ta' s dr. Rejbu Zotil, għal-fil-orti li nata parir biex ma johorġu il-permes inkella kien se jirriskja l-erba spizzeriji li jem fi triq Republika kienu se jissospendu l-iskema tal ispiżjar tal azlatijak